Matul ix-xahar ta' Awwissu żaru Malta aktar minn 470,000 turist. ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li dan l-ammont huwa żieda ta' 11.5% meta mqabbel ma' Awwissu tas-sena l-oħra. Matul Awwissu it-turisti nefqu total ta' 548 miljun euro. L-infiq għal kull persuna żdied b'5.7% u laħaq 956 euro għal kull turist. Matul iż-żjara tagħhom aktar minn żewġ terzi tat-turisti, 69.3% żaru Għawdex jew Kamuna. Iż-żjara medja f'pajjiżna damet ftit aktar minn ta' 7.4 iljili l-istess bħas-sena ta' qabel. 37.1% tat-turisti kienu taħt l-24 sena, filwaqt li 34.2% kellhom bejn 25 u 44 sena. 48.5% mit-turisti kollha kienu Taljani, Brittaniċi u Franċiżi. Intant iċ-ċifri tal-NSO juru li minn Jannar sa Awwissu Malta laqat 12% aktar turisti meta mqabbla mal-istess perjodu fl-2024.